Hussein ħareġ mandat ta' arrest internazzjonali għal-Libjan li allegatament wettaq abbort fuq is-sieħba tiegħu. Sorsi qrib il-pulizija qalu li dan il-mandat ser joħroġ fil-konfront tal-Libjan Ashraf Amar Margami permezz tal-Interpol. Dan sabiex ikun infittex u arrestat anke jekk joħroġ mill-Unjoni Ewropea. Sa dan it-tantu maħsub li l-Libjan ħarab minn pajjiżna lejn l-Iżvezja. Persuna oħra mill-erba li allegatament kienu involuti f'dan l-abbort, Nizar Gwelek, kien instab ukoll fl-Iżvezja u nġib Malta wara li ġie estradit mill-istess pajjiż. Huwa tressaq il-qorti fejn qed jaffaċċja akkużi ta' attentat taqtil abbort li kien fil-possess ta' sustanzi velenużi u li għamlu ħsara li żammara kontra rrida tagħha u ser aggravat. Il-każ kien seħħ nhar il-ħadd 2 ta' April fejn l-allegata abbord sar minn 4 persuni li jinkludi l-eks sieħeb tal-mara u li bħalissa qed jiġi mfittex. Dak iż-żmien il-mara Marokkina kellha 3 xhur tqala u dakinhar tal-allegat każ intqal li kienet għaddiet il-ġurnata tixtri l-ħwejjeġ u affarijiet relatati mal-maternità mal-eks sieħeb tagħha. Ashraf Amar Margami ammetta f'intervista ma' Gazzetta Libjana li huwa kien wettaq dan l-attakk, iżda huwa kien qal li dan ma kienx wieħed ippjanat kif qed tallega l-mara. Huwa qal ukoll li mhux vera li kien hemm l-involviment ta' sħabu f'dan l-attakk kif qed tgħid l-eks sieħba tiegħu.